يسار تكون يسار جبل غلصان بين السمك jien fuq il-baħar minn meta kont tifel. Niftakar ta' 5 snin jieħodni miegħu. Iktar naħseb kont intelfu milli ngħinu. U mbagħad iktar ma tikber. Ħajt immur miegħu, flok immur l-iskola mmur fuq il-baħar. Dejjem hawn labsi għamilt żmien naħdem ma' studax imma la jisal dik il-dik tkun tiegħek hekk ġewwa ma nissapurtix. Barra orrajt biex naħdem ma' nies ġewwa. Taħt saqaf ma nissapurtix. Isek batni il-ħabs. Titkellem ma' kull sajjied, kulħadd hekk jgħidlek. Ħaspeċi x-xogħol tagħna tkun tħobbu biex tagħmlu diffiċli biex hawn min jgħidlek għax tagħmel 8 sigħat xogħol. Jien għalhekk nagħmel 8 sigħat x'imkien maqful x'imkien dak għalli isek għamilthom il-ħabs. Ara biex immur nagħmlu ma fuq il-baħar. Ma narawix bit-tejla. هلا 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 ها هلا من لا مش هلا الرايد عندك لو بدي سكور فنيت الرايد ġurnata b'ġurnata bħalissa s-settur tagħna qed jaħdem għax dejjem jaraw x'ħajvvintaw dejjem batna l-karti u hekk li ħajvvintaw xi ħaġa ġdida u iktar ma jagħmlu liġijiet iktar il-baħar imur lura. Għax iktar ma jagħmlu close seasons ta' ħut ieħor, is-sajjied ma tuti tort il-ħadd kulħadd irid jaħdem u jintafgħu lek għal xogħol ieħor u ċertu ħut imbagħad jibda imur lura hu. Bħalissa għaddejjin naqra minn żmien għax jisek tittinkwieta biħabba ħuta biex tbieħħa. L-ewwel daqqa ta' ħarta li ħadna kienna pitkal tajjeb u waqaf. Zarmaw. Il-ħilu s-sanna pitkali ħoro ma jisek tkun drajt ma ċertu nies, taħdem ma ċertu nies u hekk. Il-bejja tal-ħut naqsu għax dejjem jissikkaw fuqhom. Tmur biex tbieħħu tal-pixkerija l-erba' jew il-ġimgħa meta s-soltu l-pixkerija l-antika kienet tkun mimlija bin-nies. Issa jkun hemm 25 bejjeħ jekk ikun hemm. Kulħadd iħares lejn xulxin. Imbagħad il-prezz jisu jonqosu. Ħadd ma jisu jrid jixtri. Sas-sena l-oħra dejjem benjeħ. Qatt ma rmejt ħut, qatt ma ħadd ħut lura, dejjem benjeħ. Issa dis-sena għodna nibdew b'pixkerija ġdida. Id-dinja ntliet bil-vopi. Id-darba li ħadd naqa' vopi minn 26 kaxxi kull ma beġġiex kaxxi. Affarijiet jiena għalija qegħdin kontra s-sajjiet iż-żgħir. Is-sajjiet iż-żgħir fi żmien ieħor iridu jaraw kif jagħmlu u jaqtawh. M'hemmx triq oħra. Għax aħna kemm nifilħu daqqa hekk u daqqa hekk dejjem xi liġi ġdida u ikollok iż-żgħar ma trid u ma tridx. Issa l-problema jiena llum għandi 36 sena. Li ma ħajħaddimni bla skola, bla ħajħaddimni f'posta xogħol ieħor. Isek bil-fors tiġi fuq il-baħar u mal-tempo mhux pereżempju l-ġimgħa l-oħra kien bir-riħ xorta ħdimna. U reħ forza 6 u hekk xorta morna. Għax tiekol trid, kontijiet jaslu, il-bulol titħallasom, ħaspiċi l-familja trid,
Il-ħajja katina, fl-axħar mill-axħar imbagħtu aħna l-bat il-familja tagħna. Ibatu minn fejn nixtru l-affarijiet tal-baħar għax hekk iżarmaw aħna missajbijaw xogħol. U d-xibka hekk tgħix kemm tiswa ħafna flus. Xibka biss għandek 200 euro. Imbagħad trid issufri, trid iċċom, trid iqbula, ix-xogħol biex tagħmel għax dik aħna nagħmlu aħna nħidu aħna. U tixtri ħafna minnha għax titqatta' malaj. Bejħu, bej teħillek xi naqamal ieħu hekk. Meta jkun maltemp tissakkar ġewwa jew ġo garaxx jew x'imkien. U tarma. Dik xorta ħin tħassbiċi mix-xogħol. Issa x-xogħol tagħna hekk, taqla flus tieħu pjaċir, ma taqlux ukoll tieħu pjaċir. Kien għall-baħar. Ħassbiċi twilet minn mintu kon żgħar ġafi. Meta naqbad nieħu pjaċir. U meta ma naqbadx ingerger. Imma xorta bħassbiċi tgħid mort fuq il-baħar. Qed sodisfazzjon kif tkun fuq il-baħar anke moħħok fuq l-art hawn ħafna ġen ta' karozzi, ġen ta' nies u hekk, hemmhekk tkun waħdek, tkun tnejja u tlieta minn nies, kuntat ħafna man-natura, du jisbaħ hekk ikun sabiħ. Għalina rutina normali di. Ma naronix nagħmel xogħol ieħor. Issa il-qoddim ma nufissa nagħmlu. Ix-xogħol tagħna tittieħdu ġurnata b'ġurnata. Għax kif hawn jissikkawna ħafna li u l-ħut jonqos għax dik oħra waħda mir-raġunijiet il-ħut qed jonqos. Il-ħut jonqos li ġiet dejjem jiżdiedu. Nimxu ġurnata b'ġurnata. Issa naraw.